tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna it-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibni Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, Kristu ma batniex biex nagħmmet, iżda biex inxandar l-Evanġelju. Mhux bi kliem l-erf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-predikazzjoni tas-salib hija bluha għal dawk li jintilfu, imma għal dawk li jsalvaw. Għalina il-qawwa ta' Alla. Bħalma hu miktub, neqret il-erf tal-orrif. Inwarrab id-den tad-denin. Fejn hu l-għaref? Fejn hu l-iskriba? Fejn hu l-filosofu ta' din id-dinja? Forsi Alla ma bellaħx l-erf tad-dinja u billi fl-erf ta' Alla id-dinja berfa ma rfitx lil Alla. Alla oġbu jisalva lil min jemmen bil-bluqa tal-predikazzjoni li xillut jitolbu s-sinjali u l-Griegi jfittxu l-erf. Imma aħna nxandru l-Kristu msallab. Skandlu għall-Lut u bluqa għall-Griegi, iżda għal dawk li huma msejħin. Sew Lut, sew Griegi, Kristu huwa l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla, għax il-bluqa ta' Alla hija għarfa iktar mill-bnedmin. U d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Rodru ħajr. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien bit-tieba mimlija l-art. Għannu ġusti bil-ferħ l-mulej jixir ilhom ifaħruh in-nies sewwa. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Flimkien bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għax sewwa il-kelma tal-mulej kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-drittu s-sewwa. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Il-mulej jixejjen il-femit tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli, imma l-fema tal-mulej tibqa' dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Flimkien bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Isru u itolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tieqfu quddiem bejn il-bniedem.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewiet ixqbħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ, iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-kol ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjad, ara l-arus u ħorġu lqawh. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin, għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu għandu mnej ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar murru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra bdew jgħidu, Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda hu weġibhom u qal, tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija. Il-kelma tal-mulej. Għatuna ftit żejt minn tagħkom. Din hija t-talba li 5 minn dawn ix-xebbiet li qrajna fuqhom fil-parabola fl-Evanġelju skont San Mattew qalu t-talba li għamlu lil-5 l-oħra biex jagħtuhom ftit żejt ħalli l-imsiebaħ tagħhom jistgħu jibqgħu mixawla. Imma l-5 l-oħra flokenuhom qalulhom morru għand tal-ħanut u ixtru għax jista' jkun lanqas jibqa' biżżejjed għalina. Nixtieq illi naraw din il-parabola brabta ma' parabola oħra li qal Ġesu fl-Evanġelju skont San Luqa li hi l-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Hemmhekk Ġesu jitkellem fuq raġel li kien sejjer Ġeriko minn Ġerusalemm u għaddej fit-triq qabżu fuq il-ħallelin biċruh biswat u ħalleh hemmhekk nofsu mejjed. Bad jgħaddu 2 min-nies, Assis u Levita, rawh imma għaddew min-naħa l-oħra baqgħu għaddejjin. U ġie bniedem Samaritan li raħu tħassru u mar biex jgħinu ħareġ iż-żejt u dewwilu l-ġrieħi rabatomlu ħadu għand tal-lukanda u waqaf miegħu dak kollu li kellu bżonn. Sa tajjeb illi naraw id-differenza bejn waħda u l-oħra. Għaliex hawnhekk għandna lill-ewwel lis-Samaritan li jgħin joħroġ iż-żejt biex anki idewwi il-ġrieħi li kellu dak il-bniedem hemmhekk mixħut nofsu mejjed. Jgħin u jagħmel kull sagrifiċċju biex jgħinu. U għandna lil dawn il-5 xebbiet li ma jgħinux il-5 l-oħra mill-ftit żejt, ma jagħtuhomx ftit żejt minn dak li għandhom. Allura il-mistoqsija hija din mhix kontradizzjoni. Din ma tmurx kontra dak li Ġesu għallimna li għandna ngħinu lil minnu fil-bżonn. Ma kienx ikun aħjar li kieku għenuhom tawhom ftit żejt. Nifhmu ir-risposta
għal dawn il-mistoqsijiet meta aħna niftakru x'messaġġ rid iwassal Ġesu b'din il-parabola. Hawnhekk dil-parabola tal-10 xebbiet Ġesu mhux qed jitkellem fuq l-għajnuna lil minu fil-bżonn. Fil-parabola tas-Samaritan it-tajjeb hemmhekk kien wieġeb il-mistoqsija il-proxmu tiegħi minhu? U Ġesu qal x'għandek tagħmel kif għandek iġġib ruħek ta' proxmu ma' minnu fil-bżonn. Imma hawnhekk mhux fuq hekk qed jitkellem Ġesu. Ġesu hawnhekk qed jitkellem fuq dak li jgħid fil-fatt fl-aħħar sentenza isru mela għax la tafu l-jum u lanqas is-siegħa. Ġesu iridna ngħinu lil minnu fil-bżonn dejjem. U fil-fatt fl-istess kapitlu fl-Evanġelu skont San Mattew l-istess kapitlu fejn hawn din parabola tal-10 xebbiet hemm dak li jgħid Ġesu kif se nkunu ġġudikati fuq l-opri tal-ħniena. Kull ma għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imma hawn il-messaġġ huwa differenti qed jitkellem fuq ħaġa oħra. Hawnhekk Ġesu qed jgħid xi ħaġa importanti ħafna l-ħajja tagħna, qed jgħid illi il-mulej meta jsejħilna aħna irridu nwieġbu għall-emil tagħna. Meta l-mulej jsejjaħli ma nistax niddependi fuq ħadd ieħor, fuq l-ieħor jew fuq l-oħra. Jien irrid inwieġeb għall-emil tiegħi. Jien irrid ikolli iż-żejt fil-mużbieħ, jiġifieri iż-żejt tal-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn. U għalhekk fil-ħajja tagħna ma nistgħux nirraġunaw imma dak hekk qed jagħmel u l-oħra qed tagħmel hekk. Isu ħadd ieħor se jwieġeb għalina meta l-mulej jsejħilna. Il-messaġġ ta' din il-parabola hi jien irrid inwieġeb għall-emil tiegħi quddiem Alla. U ma nistax niddependi fuq ħadd ieħor. U għalhekk Ġesu jgħid 5 għaqlin u 5 boloħ. Irrid inkun għaqli jien u nieħu nerfa' r-responsabbiltà tal-emil tiegħi għax quddiem Alla jien irrid inwieġeb għal dak li hu l-emil tiegħi mhux ħadd ieħor. Dan huwa il-messaġġ li qed jgħid Ġesu hawnhekk illum u għalhekk it-talba tagħna hija din li aħna f'ħajjitna ikollna dejjem iż-żejt tal-imħabba lejh u lejn l-oħrajn. Ħalli nżommu il-mużbieħ tagħna mixawl u kif jgħid Ġesu lilna llum ngħixu dejjem ippreparati. Nesqu issa tal-bett tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek għinna biex tkompli ix-xandar il-bxara tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna f'ħajjitna ikonna dejjem l-imsiebaħ tagħna mixawla biż-żejt tal-imħabba lejk u lejn l-oħrajn ħanixu dejjem ippreparati nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ina mulej biex aħna dejjem inkunu strumenti tal-paċi u tal-imħabba tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fi djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li llum qed jiċċelebraw eluq sninhom jew illum jew dal-ġranet biex inti tbirikhom, tħarishom, timlihom bl-imħabba tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Talbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlullek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksibta lik poplu tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u s-sliem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddeselek nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Jekk mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddu lek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċokon tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnejna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-safti, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu, ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ. Fit-tieba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju llum għal dawk is-saċerdoti li għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja tagħhom biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalli kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kien birkinti fost in-nisa perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu offrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. Kull ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobitna, ħarisna minna tal-infern u ġeneral kollha u id-dak li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mowbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħu ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern. Ħuġ ġenerali kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina urina wara dan at-trufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapalina. Imqazza Alla. Itlapalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlapalina. Ta' Kristu. Itlapalina. Il-Knisja. Itlapalina. Tal-ħnina. Itlapalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlapalina. Muxebba. Itlapalina. Mit-tama. Itlapalina. Liżjed safja. Itlapalina. Liżjed nadifa. Itlapalina. Bla teba. Itlapalina. Li tistoq l-imħabba. Itlapalina. Tal-aġeb. Itlapalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlapalina. Ta' min ħalaqna. Itlapalina. Ta' min salvana. Itlapalina. Xebba kollok għaqal. Itlapalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlapalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlapalina. Xebba kollok seta. Itlapalina. Xebba kollok ħnina. Itlapalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlapalina. Mera ta' qdusija. Itlapalina. Tron tal-erf.
Itlab għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlab għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlab għalina. amara ta' kull grazzja, Itlab għalina. amara ta' kull tjieba, Itlab għalina. warda mistika, Itlab għalina. torri ta' David, Itlab għalina. torri ta' Lavorju, Itlab għalina. dar ta' Deb, Itlab għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlab għalina. bib tas-sema, Itlab għalina. kewba ta' filgħodu, Itlab għalina. saħħa tal-morda, Itlab għalina. kien tal-midinbin, Itlab għalina. farax tal-migranti, Itlab għalina. farax tal-imniktin, Itlab għalina. għajnuna tal-insara, Itlab għalina. sultana tal-anġli, Itlab għalina. sultana tal-patriarki, Itlab għalina. sultana tal-profeti, Itlab għalina. sultana tal-apostli, Itlab għalina. sultana tal-martri, Itlab għalina. sultana tal-konfessuri, Itlab għalina. sultana tal-verġni, Itlab għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlab għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlab għalina. sultana mtella s-sema, Itlab għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlab għalina. sultana tal-familja, Itlab għalina. sultana tal-paċi, Itlab għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa f'ossietajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlab għalina. San Sebastian Martri, Itlab għalina. San Turrokku, Itlab għalina. San Pawl Missirna, Itlab għalina. San Publiu, Itlab għalina. San George Preka, Itlab għalina. Beato Nazio Falzon, Itlab għalina. Beata Adeolata Pisani. Itlab għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-demm għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbirhom Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq Glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.